Nhar festa pubblika, ir-residenti ta' San Blas kellhom ikla Indjan fuq il-menu. Dan grazzi għal ħidmet 20 ta' ħaddiema mill-HSBC mill-Malta Post u mill-Isptar St. James li fjum li jfakkar ir-responsabbiltà soċjali korporattiva inaqdu flimkien biex jagħmlu xogħol volontarju f'San Blas, kif spjegatilna Anna Kamilleri, waħda mill-volontira. Dis-sena deċidejna li nagħmlu Indjan qed insajru kari. Ħadu gost ħafna meta qednilhom il-menu x'inhu ir-residenti u allura da xogħol kollu jkun vera weighted inħossu aħna. Anna hija biss waħda mill-mijiet ta' volontira minn Tlettax-il kumpanija f'pajjiżna li tul il-jum ta' lura lis-soċjetà b'xogħol volontarju f'9 ċentri ta' assistenza soċjali. Min iħossu xurtijat għandu jaqsam ma' dawk in-nies li forsi jkunu għaddejjin minn żmien ta' iktar challenge f'ħajjithom. Fi programm mimli daqs bajda illi anki rassem tal-20 resident fid-dar, il-volontira mhux biss sajru l-ikla ta' nofsinhar, imma għenu f'xogħol ta' ġardinaġġ, tikkil u tibjiet. Bil-kap ta' San Blas Jeffrey Muscat stqarr li attivitajiet bħal dawn iħallu impatt pożittiv fuq ir-residenti wkoll li jmur lil mill-ftit sigħat ta' 2 filgħodu. Jħossuhom aċċettati mill-kumpanija tas-soċjetà u din id-daqqatit għalina tfisser ħafna. Forsi għall-volontira jkunu għattaw ġurnata biss magħna. Imma l-esperjenza li residenti jesperjenzaw ma' tal-volontira jibqgħu jġorruha għal tul ta' żmien li tfisser ħafna.